mar lej pajjiżu, beda jgħallem lin-nies fis-sinagoga tagħhom u huma baqgħu mistaġba hekk li bdew jgħidu: Minejn ġieb dan l-erf u din il-qawwa tal-għaġeb? Dan mhuwiex bin il-mastru daxxa? Ommu mhix dik li jisimha Marija, uħutu Ġagbu u Ġuseppi u Xmun u Ġuda? Uħutu l-bniet mhumiex kollha magħna? Minejn ġie dan kollu? U tfixklu minħabba fih. Imma Ġesu qalilhom: ebda profeta ma hu bla ġieħ jekk mhux pajjiżu u daru stess. U hemmhekk m'għamilx ħafna mirakli minħabba n-nuqqas ta' fidi tagħhom. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Inti tikkritikhom lill-oħrajn, mod speċjali dawk l-aktar qrib tiegħek? L-aktar nies li jikkritikawna b'mod sever huma ħafna drabi dawk l-aktar familjari magħna, xi ħadd jiġi minna jew ġirien li magħhom naqsmu ħajjitna. Ġesu ġie affaċċat ma' prova qiebsa meta mar lura fil-belt ta' pajjiżu f'Nażaret, mhux sempliċement bħala iben il-mastru taxxa, imma issa bħala mgħallem imdawwar bid-dixxipli. Kienet użanza għal Ġesu li jmur is-sinagoga kull nhar ta' Sibt, il-jum qaddis tal-Lut, u meta kien imissu kien jaqra mill-Iskrittura. In-nies ta' beltu semgħuh b'attenzjoni kbira f'din l-okkażjoni għaliex kienu semgħu dwar il-mirakli li kien għamel fi bliet oħra. X'sinjal kien se jagħmel f'beltu stess? Ġesu ħasadhom biċ-ċanfira li tom meta qallhom li ebda profeta jew għaddej ta' Alla ma hu miġjuh qalb niesu. In-nies ta' Nażaret ħadu għalihom b'dan l-aġir u ma redux jisimgħu x'kellu x'jgħidilhom. Huma iddisprezzaw it-tagħlim tiegħu għax hu kien bien ħaddiem, mastru taxxa, sempliċi ħaddiem tal-id, u għalhekk iddisprezzawh minħabba l-familja tiegħu. Kemm drabi il-familjarità twassal l nuqqas ta' rispett żbaljat fl-oħrajn. Ġesu ma seta' jagħmel l-ebda manifestazzjoni tal-qawwa tiegħu fosthom għax qalbhom kienet qiebsa u magħluqa bin-nuqqas ta' twemmin fih. Jekk in-nies flimkien jasru robodu u jirrifjutaw li jifhmu, allura ma jaraw xejn ħlief il-punt tagħhom u ma jaslux li jħobbu u jaċċettaw lill-oħrajn. Inti malajr tieħu għalik u toffendi ruħek minħabba l-oħrajn? Mulej Ġesu, inti il-milja tat-tamiet u x-xewqat kollha tagħna. L-Ispirtu tiegħek jagħtina l-grazzi, il-verità, il-ħajja u l-libertà. Imlini bil-vera ferħ tal-Evanġelju li ġejt waslinna u ħeġġeġ lil qalbi bl-imħabba u d-żelu għar-rieda mqazza tiegħek. Amen.